Għaddiet ġimgħa oħra u Novembru daħal ġmielu wkoll. Nilqakom għat-8 episodju tal-programm Etimoloġija. Il-programm li matulu mhux biss qed inħarsu lejn it-tifsiri ta' kliem u idjomi Maltin iżda qed nesploraw il-ġrajja warajhom mill-oriġini sakemm waslu għandna. Kif għamilna tul dawn l-aħħar 8 ġimgħat se nkunu qed naqsmu dan il-programm fit-tnejn. Iżda mhux se nħallikom aktar bil-kursità. Tlaqna flimkien biex nesploraw l-etimoloġija. Ġews, Lews, Astantin kemm inħobbu l-San Martin. Min jaf kemm il-darba konna ngħidu u nkantaw din il-frażi meta ta' tfal li aħna konna ninataw il-Borża ta' San Martin. Fil-fatt apparti l-għid tal-imwiet, Novembru huwa magħruf ukoll għal din it-tradizzjoni li llum donnu qed tinqata' wkoll, ħlief forsi f'xi ftit skejjel. Fid-djar tagħna ftit huma dawk il-ġenituri li għadhom jitlu inkis u jħallu l-Borża ta' San Martin ħdejn is-sodda ta' wliedhom għatta parsi ġabilhom San Martin għax qadu bil-għaqal. Din it-tradizzjoni hija marbuta wkoll mal-festa ta' San Martin Isqof ta' Tours li l-festa tiegħu tiġi ċċelebrata fil-11 ta' Novembru. Iżda San Martin fiex jidħol f'dan il-programm? Jidħolu kif, għax bil-fors irridu nirreferu għalih biex nifhmu l-etimoloġija tal-kelma kappella. Ma hemmx għaliex nispjegaw ħafna dwar it-tifsira. Malta, partikolarment qalb il-kampanja, hija mimlija kappelel iddedikati kważi lil kull qaddis. Apparti knisja ċkejkna, kappella hija wkoll dik il-parti fil-knisja, ħafna drabi taħt in-navati, fejn ikun hemm art tal-ċkejken iddedikat lil xi qaddis partikolari. Insibu pereżempju, kważi f'kull knisja, il-kappella tas-sagrament, il-post fejn ikun hemm tabernaklu, jew il-kappella tal-Kurċifiss, jew il-kappella tal-Karmnu. Imma minn fejn ġejja din il-kelma? Hawnhekk jidħol San Martin. U biex nifhmu l-etimoloġija ta' kappella, irridu l-ewwel nirreferu għal ħajja ta' dan l-isqof. San Martin twilet fis-sena 316 wara Kristu minn ġenituri pagani fl-Ungerija. Missieru kien fizzjal fl-Armata Rumana u Martin segwa l-passi tiegħu u ta' 15-il sena sar ukoll soldat Ruman. Meta kien Franza, San Martin kien iltaqa' ma' wieħed fqir, iterter bil-Bart. Kienet ġiet ħnina minnu, kien qabad il-mantell jew il-kappa li kellu fuqu, qasama fit-tnejn u taħ biċċa. Iżda bil-lejl kellu viżjoni li dak il-fqir ma kien ħadd ħlief Kristu li derlu liebes il-parti tal-kappa li kien tal il-fqir. Minn dakinhar San Martin biddel ħajtu, ħalla l-armata u tammet. Anke jekk sar isqof fl-istatwi u l-pitturi tiegħu rari narawh liebes ta' saċerdot, x'aktarx se narawh liebes ta' soldat Ruman u jidher qed jaqta' parti mill-kappa tiegħu. Imma x'għandha x'taqsam din l-istorja mal-kappella? L-ewwel qabel kollox iridu nifhmu li l-kelma kappa u kappella huma etimoloġikament marbuta. Fil-fatt fi kliem sempliċi, kappella li ma għandniex ngħidu ġejja mit-Taljan hija id-diminuttiv ta' kappa li wkoll ġejja mit-Taljan. L-ewwel kappella biex ngħidu hekk kien dak l-ewwel santwarju jew oratorju fejn kien jinżamm dak li kien għatfadal jew inkella dik il-parti ċkejkna mill-kappa ta' San Martin. Minn hemm it-tifsira ta' kappella komplit tiżviluppa sa ma waslet ukoll għandna l-Maltin. Iżda dwar dan jista' jispjegana ħafna aħjar il-Professur Charles Briffa. Kappella, mela għandek kappa, ella, u xi ħaġa li turi xi ħaġa żgħira. Mela għandek x'aqsam ma' kappa. Dik id-daħlet issa kappella u kappa. L-istorja tmur għal San Martin. All right? Il-ġurnata ta' San Martin il-telespettaturi żgur jafuha u hekk. L-iktar li jafu dik il-parti ta' meta qabad il-mantell, kelma oħra għall-mantell hija kappa, sewa, dik ġejja mill-Latin fil-fatt, qabad il-mantell qasmu minn nofsu taħ
Mbagħad il-parti li kien fadal tal-kappa, tal-mantel, għamluha f'santwarju. U allura bdiet tissejjaħ, is-santwarju beda jissejjaħ il-post tal-kappa. Mbagħad ġiet insomma żviluppa terminu kappa kappella, x'kienet żgħira, u mbagħad bdiet tinferex. Illi kull fejn għandek inti knisja ċkejkna, bdiet tissejjaħ kappella, iddakru minnha. Ġifieri dik hija l-ġrajja tagħha kif u tinferex, għaliex tinferex, għaliex aħna dana meta qegħdin nitkellmu fuq dawn l-affarijiet irridu nżommu f'moħħna li modi li ma kienx ikkomplikat bit-telekomunikazzjonijiet, laqas biss kien hemm xejn komunikazzjonijiet ħlief il-mixi jew xi ħmar u x'hekk dawk li kienu, għax anke bħala gazzetti ma kienx hemm gazzetti li jinfirxu jekk kien hemm gazzetti. Ġifieri dawna kienu il-vjaġġaturi it-terminu iġorruh magħhom u jgħadduh f'postijiet differenti. Se nħallu hemm lil San Martin u issa se mmorru biex nitkellmu dwar kelma jew aħjar idjoma oħra li din id-darba tirreferi għall-lob tal-karti. Kemm il-darba matul il-programmi li għaddew rajna kif ċertu kliem, idjomi u espressjonijiet sviluppaw minn affarijiet li għal mistirijietna kienu rutina, affarijiet ta' kuljum. Osservaw, raw u fl-intelligenza tagħhom ħolqu idjomi u espressjonijiet b'tifsir metaforiku minkejja l-iskola ma kellhomx. Għamlu dan anke minn sempliċiment lob tal-karti. Jekk f'xi laqgħa mal-familja, xi piknik jew inkella ħarġa mal-ħbieb, logħba karti tinżel għasel. Logħba karti f'xi ħanut tal-inbit jew inkella fuq xi suntier tal-knisja kienet l-għaxqa ta' missirijietna. Minn dan ukoll ħarġu idjomi li għadna nużaw sal-lum il-ġurnata, fosthom l-espressjoni waqalas, nimxu pass pass. Las hija dik il-karta tal-lob li jkollha koppa, mazza, dinar jew spata waħda biss. Din l-idjoma nużawha meta xi ħadd jispiċċa jitkellem dejjem fuq l-istess suġġett. Min jaf kemm il-darba nkunu ma' xi ħadd li ma jkunx jafx se jaqbad jgħid u jaqbadha fuq dak id-delizzju li hu jħobb. Xi ħadd li pereżempju iżeffen il-politika f'kull sentenza. Ħallina nduru lejh u ngħidulu, forsi wkoll bi ftit ironija, emmu waqalas. Meta nagħmlu hekk inkunu qed nagħmlu paragun bħal meta fil-lob tal-karti min ikun qed jilab jitfa' l-karta li turi las għax ma jkollu xejn aħjar x'jilab. Iżda se nħallu lil Martin Morana li issa drajnieh ukoll f'dan il-programm jispjegalna aktar dwar din l-idjoma u sinonimi oħra. Għaw min għandu ħabta li il-kliem idur kif idur jaqdem fuq l-istess ħaġa. Fejna finek, xaħat per eżempju, uħobb jitkellem fuq il-futbol, u li uħor uħobb jitkellem fuq il-nisa. Da ma lejlu waqalas, ġivi sa jibda da jpaċpaċ fuq il-sujġet, jew fuq il-karozzi, dejjem fuq l-istess ħaġa da. Imma dan las, x'inhu huwa? Las huwa karta tal-lob. As. Mhux as għażin, mhux għażin, imma as hija karta tal-lob. Bħala għandna wkoll koppi, reġa' koppi, qed jerġa' l-istess. Jiġifieri hemm ċertu tip ta' lob illi inti tgħid dik il-karta ma nixtieqx tiġi għax se nitlifha l-logħba. U allura tgħid waqalas waqa' fuq il-mejda, ġifieri l-karta tpoġġiet qiegħdet fuq il-mejda. U allura nużaw dan l-espressjonijiet waqalas, reġa' koppi, spiċċa fixxa, anke fixxa, fix. F-I-C-H-E. Fix huwa xejn, m'għandek xejn. Jiġifieri daw il-kliem ġej mill-lob. Qabel konna kien jilab ħafna l-lob tal-karti qabel, illum m'għadux daqstant. Illum ma tax tara min jilab lob tal-karti. Ma qabel kienet logħba prattikament kien jilabha kulħadd.
U bil-lob tal-karti niġu fit-tmiem programm ieħor mis-sensiela etimoloġija. Erġajna rajna kemm il-lingwa hija ħajja u kemm ħafna kliem u idjomi żviluppaw minn ġrajiet jew inkella minn affarijiet sempliċi fil-ħajja ta' kuljum. Rajna wkoll kemm il-kuntatt bejnietna, il-ħajja soċjali u anke t-taħlit tagħna mal-barranin huwa importanti biex il-lingwa tibqa' ħajja. Iżda dwar dan inkomplu nitkellmu wkoll fil-programmi li ġejjin. Aħna niltaqgħu mill-ġdid bħallum ġimgħa u sa dakinhar inkomplu nożżu il-lingwa tagħna. Saħħit. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet gitarri jintuna mal-ħemda il-ġmil tan-noti titqanqal is-simpatija